عليك علينا السنة 1979 وال31 تا مارسو في نفس الليل تكون الأكبر فستة لعطلة مالطا. Bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-Helsin sħiħ ta' artna, il-Prim Ministru ta' Malta ta' dak iż-żmien Dominiku Mintu offriet li ċ-ċelebrazzjonijiet tal-festi ta' Jum il-Helsin ikunu kbar. Għal dan il-għan il-Kumitat Festi Nazzjonali ta' dak iż-żmien kellu l-ħsieb li jistieden kantanti popolari ta' diklera fosthom lil Demis Rousseau u kien issemma wkoll Cliff Richard. L-ispiża kienet se titla' ħafna u Mintu ma xtaqx li jintefqu daqshekk flus. Kien ħareġ bl-idea li l-ambaxxati jibatu l-gruppi folkloristiċi tagħhom għal dawn l-attivitajiet. Tkellimna ma' John Muscat li kien il-preżentatur ewlieni tas-serati fl-okkażjoni ta' Jum il-Ħelsien li kienu saru fuq 4 ijiem bejn is-27 u 30 ta' Marzu. L-ħaġa kellna 4 ijiem għaddejjin attivitajiet fil-għaxija naturalment 4 ijiem. Għaliex kienu ġew diversi gruppi folkloristiċi u kull min dilettant jaf il-gruppi huma folti ħafna bin-nies il-bies ta' dak iż-żmien anke strumenti tagħhom. U konna minna bib il-belt. Żewġ palki, wieħed in-naħa tat-teatru l-imwaqqa li kien hemm fuq Marija Camilleri u l-ieħor faċċata tagħha jiena bil-talent Malti. Fit-30 ta' Marzu saret funzjoni fuq il-monument u saret oħra ix-xatt tal-Isla eżatt kif toħroġ mill-Maċina fejn fuq pal kbir armata apposta diversi gruppi barranin mibawta mill-ambaxxati taw semhom flimkien mat-talent Malti. John Muscat rakkuntanna iktar dwar il-jum ta' 30 ta' Marzu. Dak kien matem kbir. Fit-30 kienet xita enormi ġurnata. Li jiena qiegħed iddaraw u nċempen ħana stess l-attività, però permess għallhom issir jiġini bħalma bata l-poplu Malti taħt il-barrani għal ħafna snin, issa dir li nagħmluha u fil-fatt saret. Jiem biex naqsal tsemmek ġew bil-ġib ta' forzi armati għalija għax il-karuzza li kelli dak kienu jgħidu kif tagħmel naqra ma tieqaf kienet tieqaf u għassuni semmek sal-Isla. Daw kollha preżenti f'dik il-lejla ta' Maltemp segwew beħġarhom id-diskorsi patriottiċi li saru fejn il-qofol intlaħaq wara bl-inżul tal-bandiera Ingliża u t-tluħ tal-bandiera Maltija u l-mixela tal-urna. Dwar il-mafkar tal-Helsin, John Muscat saħaq li l-mod kif inħadem kien wieħed biħsieb. Il-Prim Ministru ried li jkun xi ħaġa ibsa. Tidher ibsa fil-fatt biex tirrifletti kif qed ngħidu tul is-snin. Allura sar bil-blad, bil-bajtar tax-xew, eċċetera u ħadd jaf kif inhu tajjeb. U rrid li jkun għolja, ola, mhux ħaġa flat, jew l-għolja tal-Helsin tajjeb. U sar. Minn dak iż-żmien sal-lum 44 sena wara, pajjiżna dejjem ifakkar it-tluq tas-servizzi Ingliżi u t-tmiem tal-bażi militari minn Malta. Il-ġrajja tal-31 ta' Marzu tal-1979 se tibqa' mnaqxa f'qalbna bħala dak il-jum li ġab is-sovranità sħiħa ta' pajjiżna.